Il-qorti tal-maġistrati neħħet id-divjett minn fuq isem il-qassis akkuzat li kkorrompa tlett ibniet Minuri. Din id-deċiżjoni ngħatat fil-jum tal-ġimgħa meta l-maġistrat Nevil Kamilleri laqa r-rikors tal-Kummissarju tal-Pulizija biex isem il-qassis Ġeżmod Gawċi ma jibqax jinżamm mistur. Gawċi tressa l-qorti nhar it-Tlieta. Id-deċiżjoni tal-Maġistrat Kamilleri annullat id-deċiżjoni tal-qorti t'Għawdex ippreżeduta mill-Maġistrat Koppini. Deċiżjoni kontroversjali hekk kif l-aħħar jiem talba l-divjett f'każ ieħor ma ntlaqatx. Il-ġimgħa l-qorti qalet li l-qassis ma jiġix mill-vittmi u l-liġi ma tgħidx li għandu jkun hemm divjett f'każ bħal dan. Il-Maġistrat Kamilleri qal li isem il-qassis u qal li huwa wieħed pubbliku. L-avukat Filip Galja Farrugia, f'isem l-avukat ġenerali, m'oġġezzjonax għar-rikors tal-Pulizija fuq l-istess bażi tal-qorti. Dun Ġeżmod Gawċi, li huwa wkoll għallim tar-reliġjon fis-skola sekondarja f'Malta, kien telat taraġġ tal-qorti jagħti wiċċu u l-każ kien instama' fil-magħluq. Dakinhar il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest il-qassis fuq garanzija personali u depożitu ta' eluf ta' euro. Il-Pulizija bdiet l-investigazzjoni ta' ħaftit tal-ġimgħat ilu u intensifikaw dan l-aħħar hekk kif il-Pulizija kellmu diversi persuni li kienu involuti fil-każ.